Raġel li spiċċa b'gidma ta' kelb fidu u kellu bżonn l-injection tat-tetnu ma nqediex għaliex bħalissa din it-tilqima tinsab out of stock. Tleġġimat ilu għan jus kien għamel eżerċizzju fejn ċempel kemm l-ispiżerija tal-Mater Day u anki fiċ-ċentri tas-Saħħa biex jistaqsi dwar l-injection tat-tetnu. Dakinhar l-isptarijiet u ċ-ċentri tal-Gvern kienu batuna għand il-privat. L-istess bħall-esperjenza ta' dan ir-raġel li mill-Gvern batuh għand il-privat iżda b'differenza minn tleġġimat ilu issa lanqas fil-privat din it-tilqima ma tinstab. U mort biex nagħti biex nieħu l-injection tat-tetnu qalu li m'għandhomx. Għallu li ċekja polik li niksuħra, mortħar ormi, minħar ormi batun il-furjana, laħar ormi u għas il-furjana għandhom, u ċempet il-mosta. Il-mosta għandhom tip ta' xaġa simili. U għarrakkonta li t-tilqima li kellu bżon ma setax jħodha mil-mosta. Ija ATG bis tintuża fejn ikunu feriti gravi ħafna. Tista' tintina ta' din. Ok. Issa għallu li wkoll jekk iżid nista' mmur nixtrija minn klinika fil-mosta. Għalhekk ma rant il-privat. Ċempel il-farmacy fej għalu li u għalli li m'għandniex ma ferlinniex. Ma lilha nisa. Ma li waqas l-farmacy nsib għallim kien jiġifieri. Ma mawx ħalissa malta. One News u għanfurmat li dan kollu ġara għaliex il-Gvern baqa' maħax azzjoni u fl-aħħar ġimgħa is-sitwazzjoni flok trangat marret allar. It-tetnu huwa mikrobu li kapaċi joqtol u għalhekk it-tilqima ta' kontratt tetnu hija importanti ħafna, speċjalment f'inċidenti b'istrumenti bil-ponta u maħmuġin l-aktar meta jkunu mċabsa b'xi ħamrija jew kompost.